Jo għara taf xtajjeb u kol tista tagħmel. Namel wish wall. Wish wall. Namel ħajt. Ġviri nikreja ħajt. Jow xaħġu jesiġġira. F'kull spost imma? Wieħed f'kull pajis. F'kull pajis. Imma eżempju bħala l-Izrael. N-nis kolla jmorru. Għara kemm għed t-tejx Malta. Għandu kull Izrael hemm xi ħaġa jekk misejret mal. Tikteb nota, eżempju jiena mhux wishing wall, butlek mhux il-wailing wall. U jiena ngħidlek nagħmlu. U titfal wix fil-fil. Eżempju ma ġara jkun hemm xi ħadd li marit. Jew hekk u jixtieq li jagħmilha realtà ġifieri li jfiq, jew xi ħadd ma jistax ikollu tfal, jkollu tfal u hekk. U kulħadd jitfa' u mbagħad jiena bħala li nkun il-kreatura tad-dinja naqra daw u nagħmilhom reali. Eżempju ma jistax ikollu tfal, tieħi tfal min jista' jkollu ħafna ta' Tipprovdi. Mhux tagħmel sistema li kull min jitfa' wix tiġi granted u ma toqgħod. Għandu dis-sistema flok jitfgħu karta jekk jitolbuh.